Fil-jum ta' festa kienu eluf dawk li ħatfu l-aħħar ċans u żaru l-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt biex mingħajr ħlas jaraw is-sejf tal-Gran Mastru de Valette. Fil-Louvre, ma se minn dak il-nsabuhom, ħra l-inqas narawhom hawn. I think it's worth it. Worth it li tara oġġett li finalment huwa inizjalment anzi huwa tagħna. Saħħa ħadunna l-minu silfunna biex narawħu. M'għandniex apprezzament ta' bagalju kulturali tagħna, fimt? Iktar ma jagħmlu minn dawn iktar ejjer. Fil-Mużew tal-Arkeoloġija ntqallilna li x-xabla ċerimonjali ta' de Valette ma tistax tivvjaġġa mingħajr ma ġġarrab ħsara permanenti, għaldaqstant inżammet fil-Louvre f'Pariġi. Ix-xabla u s-sejf kienu proprjetà personali tal-Gran Mastru u saru proprjetà tal-Ordni ta' San Ġwan wara mewtu fl-1568 sa meta l-Franċiżi ħakmu lil Malta fl-1998. Fi triqithom il-barra mill-mużew, dawk li raw is-sejf il-kol kienu sodisfatti għal din l-esperjenza unika. Xi ħaġa vera interessanti ferm. Konna provajna naraw diġà aħna l-Louvre u ma rnexxilniex u rnexxilna naraw Malta. Attività interessanti ħafna kienet għalli anke speċjalment tal-familja, xi ħaġa li history li m'għandix tintilef fl-opinjoni tiegħi. Hija okkażjoni ta' darba li tara biċċa mill-istorja ta' pajjiżna ġifieri għalkemm hawn kiewijiet hawn sħana u kollox. It was too nice to miss it. Hija opportunità biex titlifha, sakemm ma tixmur Franza. Interessanti ħafna. L-ewwel ħaġa hija opportunità kbira anke għal Malta li qed naraw hawnhekk. Forsi wkoll aħna bħala Maltin nitgħallmu minnha wkoll l-istorja, speċjalment li mhux sejrin biha li dax instera u affarijiet li ma kinitx esax dak il-każ. Very proud to be an Australian Maltese and I've just witnessed something of 500 years old of Valette himself. It is a very big honour for me. Yes, ħadd pjaċir ħafna. Thank you, Malta.